Libjan ta' 33 sena huwa fiċ-ċentru ta' investigazzjoni tal-Pulizija wara li fdar fis-Swieqi ipprova jwettaq abort fuq is-sieħba tiegħu ta' nazzjonalità Marokkina. Il-każ seħħ nhar il-Ħadd wara nofsinhar u kien irrappurtat li l-mara li għandha 3 tfal oħra għandha xarejn tqala. Kienet bint il-mara fl-età ta' 15-il sena li rat qudiemha xena tal-biża'. Kien irrappurtat li l-mara u r-raġel Libjan ilhom f'relazzjoni għal diversi xhur u meta r-raġel sar jaf li l-mara ħarġet ilha, ir-relazzjoni tagħhom bdiet sejra lura. Il-pulizija ġew marfa kif ir-raġel sforza li jsieħba fil-kamra tal-banju u rabtilha s-saqajja u jdejha b'tejp oħxon magħruf bħala duct tape u ngħadda fis-sikkina bil-ġinn u wara uża lighter biex is-sikkina tieħu n-nar. Il-pulizija tistabbilixxi f'liema stadju kien wassal lat kriminali qabel ma l-Libjan ħarab minn fuq il-post. Dan għaliex huwa mifhum li s-sikkina ma kienitx għadha ntużat mill-aggressur. Fil-fatt sorsi li tkellmu ma' One News qalu li l-mara ma kellix ġrieħi li setgħu ġew ikkawżati minn sikkina. Madankollu din ittieħdet l-isptar Mater Dei għal kura kawża tal-ġrieħi li ġarbet. Qatt mhux magħrufa il-kundizzjoni tal-fetu. Qatt mhux magħruf lanqas x'waqqaf lir-raġel milli jwettaq lat kriminali. Is-sorsi li tkellmu ma' One News qalu li r-raġel Libjan huwa magħruf sew mal-pulizija. Dan hekk kif kien involut f'każi ta' ġlied u ta' serq.